Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia għandu jimxi bil-kejl tiegħu stess u jissospendi lilu nnifsu mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Iddikjarat dan il-Gazzetta Times of Malta fl-editorjal tagħha tal-Ġimgħa intitolat A Leader Must Lead by Example. Bi kliem ċar il-Gazzetta saħet li Adrian Delia għandu jwarrab ukoll mill-politika sakemm tiġi konkluża l-investigazzjoni tal-Pulizija dwar l-allegat każ ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. Kienet l-istess Gazzetta l-Ħadd li għadda li żvelat li Delia jinsab fil-qalba ta' investigazzjoni mill-Pulizija illi bdiet f'Marzu li għadda. Dan wara akkużi serji li kienet għamlet kontrih bil-blogger Defni Karwana Galizja. L-editorjal sostna li issa li jaf bl-investigazzjoni fil-konfront tiegħu Adrian Delia m'għandu l-ebda għażla ħlief li jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista u saħansitra mill-politika. Dan bil-kejl li fassal huwa stess fil-konfront ta' ħadd ieħor. L-editorjal qal li jekk din mhix raġuni biżżejjed, Delia għandu jħares lura l kif mexa fis-sajf li għadda meta ġiet ippubblikata l-inkjesta Grant illi xejnet għal kollox l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-familja tiegħu. It-Times li dejjem kienet ta' appoġġ għal fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista fakret li l-Kap attwali li dakinhar talab lil predeċessur tiegħu Simon Busuttil biex jerfa' responsabilità politika u jissospendi lilu nnifsu mill-grupp parlamentari. Għalkemm il-Gazzetta saħqet li dakinhar kien hemm konklużjoni ta' inkjesta u llum hemm investigazzjoni li għadha għaddejja, il-Gazzetta qalet li l-allegazzjonijiet li jorbtu lil Delia ma' ċirku ta' prostituzzjoni f'Soho jpoġġu f'delli kraħ lilu lill-partit tiegħu u lill-Oppożizzjoni kollha li llum qalet li hija magħmula wkoll minn partit ieħor li qed jitlob għar-riżenja tiegħu. U għalhekk li Delia għandu jimxi bil-kejl tiegħu stess u jwarrab mill-politika sakemm tintemm din l-investigazzjoni, temm jgħid l-editorjal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.